Fi sfond ta' aħbarijiet minn diversi pajjiżi Ewropej li qed jesperjenzaw mewġiet estremi ta' sħana, jiksru rekord wara l-ieħor u jaraw żieda fl-imwiet ikkawżati mis-sħana, is-sitwazzjoni f'Malta sa issa hija differenti. Għalkemm it-temperaturi huma għoljin u sal-erba' infisseħ twissija safra minħabba sħana, l-Uffiċċju Meteoroloġiku spjega li teknikament pajjiżna għadu ma jistax jitqies li għaddej minn mewġa ta' sħana. Meta nikkumparaw ma' eżempju mas-sena l-oħra, da żmien tas-sena kellna heat wave. U dis-sena ma kellniex, ġifieri kienet daqsxejn iktar sħuna s-sena l-oħra. Minkejja dan it-temperaturi qegħdin jolew u mistennija jilħu l-34 grad Celsius sa nofs il-ġimgħa li minħabba l-livelli għoljin tal-umdità jinħassu iżjed għoljin sa 37 grad. Fiżlek hija l-perċezzjoni tat temperatura, ġifieri kif tinħass mill-bniedem. Ovvjament mill-bniedem għal ieħor ivarja, però tagħmel differenza wkoll l-ammont umdità u anke r-riħ, jekk ovvjament jekk ikun riħ fuq tinħass daqsxejn iktar friska, meta jkollok umdità għolja tinħass daqsxejn iktar sħuna. Fil-waqt li Malta sa issa ma ntlaqtitx minn kundizzjonijiet estremi bħal met jesperjenzaw pajjiżi oħra Ewropej, l-awtoritajiet tas-saħħa tiżommu atteġġjament kawt hekk kif il-ġimgħat u x-xhur li ġejjin mistennija jkunu aktar sħan. Is-Supretendent tas-Saħħa Pubblika l-Professur Charmaine Gauci spjegat li s-servizzi tas-saħħa huma ppreparati għal kumplament tas-sajf u appellat biex il-pubbliku ma jissottovalutax ir-riski marbuta mas-sħana. L-ewwel impatt li tibda tara hija li inti jkollok nies li jistgħu jiġu dehydrated. Allura huwa importanti n-nies li jxorbu ħafna iktar ilma. Għandek ukoll li jista' jkollok imbagħad iktar komplikazzjonijiet, speċjalment f'nies li jbatu b'mart kroniku. Hemmhekk nkunu qegħdin naraw li dawk in-nies li jbatu b'mart kroniku, il-marda tagħhom tmur għall-ar. L-akbar riskju jibqa' l-persuni vulnerabbli fosthom l-anzjani, it-trabi, nisa tqal u nies b'mart kroniku. F'dawn in-nies huwa importanti l-prevenzjoni imma wkoll jekk huma jkunu qegħdin ħossu s-sintomi ta' dehydration, ġifier tħossok għajjien, tibda tħossok li inti għandek bżonn tixrob iktar. Avolja fl-anzjani nafu li l-aċċ ma jkunux qegħdin ħossuh, allura importanti li jxorbu regolarment. Imma mbagħad ukoll jista' jkollok li javvanza iktar l-effett ta' sħana u jista' anke jkollok bħal heat stroke. In-nies jistgħu jintilfu minn sensihom, dan huwa importanti ħafna li din mbagħad tispiċċa emerġenza medika li mill-ewwel inti ċempel għall-għajnuna. Il-Professur Gauci fakret fl-użu ta' sunblocks, il-biss ta' ħwejjeġ ċari b'materjal ħafif, kpiepel u nuċċalijiet tax-xemx u appellat biex aktar minn kollox nieħdu ħsieb lil xulxin. Telefonata biex tara dik il-personija tajba tista' ssalva tal-ħajja ħafna nies, speċjalment nies li jgħixu waħedhom. Skont it-bassir tat-temp, it-twissija safra se tibqa' fis-seħħ sal-erba' biex lejn tmiem il-ġimgħa jidħol rieħ mill-majjistral li mistenni naqqas xi ftit it-temperaturi.